Il-helpline 138 li tnieda sitt-xhur bil-għan li jgħin persuni f'każi relatati mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA u l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-Xogħol l-OHSA jirċiev aktar minn 17,000 telefonata jew medja ta' 94 kuljum. Persuni li sabu l-għajnuna fuq il-helpline nittrattaw fost l-oħrajn inċidenti li esperjenzaw waqt li kienet għaddejja xi tip ta' kostruzzjoni biswit ir-residenzi tagħhom fejn ingħataw gwida bl-aħjar mod u ġew assistiti b'mod professjonali mingħajr ħlas. F'ċerti każi professjonisti bħal periti wkoll żaru l-post u gwidawhom fuq dak li jista' jkun ikkomunikat mal-kontratturi b'kompromess jintlaħaq bla ebda problema. Issemmew kawżi wkoll varji li anke jinkludi kumpaniji li kkuntattjaw lill-awtoritajiet biex jiksbu aktar tarif dwar aġġornamenti ta' avviżi legali fost oħrajn fejn jidħlu spazji konfinati. Il-kap tal-operazzjonijiet ta' servizz.gov Xhur tkellem dwar l-impenn li l-aġenti li jirċievu t-telefonati jkomplu jitħarġu u dan ibbażat fuq it-tħassib tan-nies. Fl-istess waqt qal li żdiedu l-istess aġenti u bekk żdiedet l-effiċjenza b'ċifri juru li r-rispons naqas għal ftit sekondi biss ta' stennija biex dak li jkun jiġi mitkellem. Dwar dan il-Ministru għall-Ġustizzja u r-riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard faħħar l-impenn tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq ix-xogħol u servizz.gov u qal kif dan is-servizz li ddaħħal mill-Gvern kien kruċjali biex jagħti vuċi liċ-ċittadini affettwati mill-kostruzzjoni u s-sigurtà lil ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Għadu kol kif iċ-ċifri tal-ewwel xhur huma inkoraġġanti anke jekk kien hemm min politikament ipprova jirredu kol l-inizjattiva. Bħala pajjiż rajna illi nkomplu nassistu nsaħħu s-servizz li jiġi offrut anke bil-linja 138 billi noffru anke assistenza ta' professjonist perit jew avukat skont il-każ jew anke tnejn f'ċirkostanzi fejn jkollok terzi affettwati mis-settur tal-kostruzzjoni.